Il-Gvern Malti identifika 31,000 metru kwadru fiż-żonqor għall-iżvilupp ta' waħda miż-żewġ fakultajiet tal-American University of Malta. 13,000 metru huma fiż-żona tal-iżvilupp. Il-Gvern seta kieku rrid żviluppa ponta ta' art fiż-żonqor li kienet immarkata bħala żona ta' żvilupp mill-MEPA fi żmien gvern preċedenti. Bekk kien ikun żviluppa medda ta' art li kollha kemm mhijiex ODZ u kienet tintemm il-kritika li l-gvern kienet jagħmel użu minn art verġni. Iżda esperti li ħatar dan il-gvern ma rakkomandawx li tiġi żviluppata din il-ponta. Ambientalisti nisplaners tal-affarijiet tagħhom qalulna tagħmlu wix. Għax dik ikun veru m'intomx qed missu ODZ, veru li qiegħed fiż-żona ta' żvilupp, imma dawk il-25 tomna hemmhekk. Dawn hawn 25 tomna fil-foreshore. Jekk tmissuhom tkunu qegħdin toħolqu problema ambjentali kbira immens. Dak huwa post imma fejn jista' jsir bini. U mhux iddeċidih dan il-gvern, imma post li jista' jsir bini skont il-gvern ta' qabel. B'rispett lejn l-impatt ambjentali, il-Gvern identifika sit ieħor wara l-pixxina li hemm f'Marsa Scala. Għalkemm din hija klassifikata art il barra miż-żona tal-iżvilupp, rapport tekniku kummissjonat fl-2011 juri li l-art mhijiex ta' importanza ekoloġika. Ir-rapport kien sar minn kumpanija privata li tagħmel xogħol ta' riċerka u konsultazzjoni fejn jidħol l-ambjent. Kien ikkummissjonat mill-Ministeru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali peress kien jipproponi l-iżvilupp ta' ċentru fejn ifaqqas jew jiddepożita il-bajt it-ton bluefin. F'paġna 11 ir-rapport jgħid b'mod speċifiku li ż-żona fit-tramuntana tal-pixxina hija art agrikola abbandunata. Konsegwentament jgħid li m'hemm ebda ekosistemi x'jiġu effettwati. Saħansitra jgħid li jekk il-proġett ta' Hatchery ikun jirrikjedi xogħol ta' pumpjar ta' ilma tal-baħar diġà mill-faċilitajiet meħtieġa u ma jkun qed jinħoloq ebda dannu ambjentali. Ir-rapport jgħid li ż-żona hija mdawra b'injiet residenzjali li fihom ħafna solari. Allura l-iżvilupp ta' din l-art ma joħloq ebda impatt viżwali sinifikanti. Skont mekkaniżmu magħruf bħala Floor Area Ratio Mechanism, il-bini fiż-żona li jażel il-Gvern għall-American University of Malta seta' jogħla sa massimu ta' 40 metru. Fil-każ ta' dan il-proġett l-ogħla bini se jkun 25 metru, ftit aktar minn nofs ta' dak permess. Dan ifisser li mill-livell ta' triq il-bini mhux se jaqbes l-erba' solari. Fiż-żona in kwistjoni f'dawn l-aħħar 6 snin inġabru 332 tunnellata skart. Dan kien jinkludi skart goff u ta' kull tip, anki annimali mejta. Il-proġett se jibqa' soġġett għall istudji ambjentali rikjesti mill-MEPA.